Min fl-awtorità qed ħares lejn il-liċenzjar tal-kuntratturi? Il-liċenzjar tal-kuntratturi ħajkun punt jew priorità importanti għas-settur ħolistiku. U jekk qed naraw li s-settur ħajjixtruna aktar improvements. Kif iseħħu l-affarijiet, kif isiru l-affarijiet, jiġifieri l-attivitajiet kollha fejn jidħlu anke l-lant. U għax qed ngħidu hekk, dan nafhmu l-inku ħaġa llum l-istandards olew. U li kollok liċenzja ma jfissirx li għandek liċenzja ġast għax għandek liċenzja bħal meta tmur qed issuq karozza jew qed issuq trakk jew qed issuq makkinarju differenti. L-istess livell settur għandu trades differenti u ġeneralment il-liċenzja it-tik standard. Jiġifieri għat-tik standard li l-kuntrattur li jopera f'dak is-settur partikolari fis-settur tal-kostruzzjoni jkollu jkun imħarreġ u jkollu il-kredenzjali neċessarji biex jagħmel dak ix-xogħol. Jekk tara minn punt ta' opportunità hija opportunità għall-kuntrattur biex jimraħ u dejjem jimpruvja. Opportunità wkoll ħalli jkun hemm jispeċjalizzar fix-xogħlijiet. Jiġifieri iż-żmien tal-lum anke l-istess materja turik illi hemm specialization, jiġifieri l-bini huwa dinamiku. Il-bini hawn materjali bit-teknoloġija ġdida li tista' tuża mod differenti minn dak tradizzjonali, rrid ikollok il-kuntrattur li qed jadatta l-materjali u qed jutilizzhom mod iktar effettiv fuq il-lantijiet. Jiġifieri nerġa' naqa' fuq il-punt forsi semmejnihom fi programmi oħrajn kemm huwa importanti l-edukazzjoni u edukazzjoni fil-kuntest ta' esperjenza. Jiġifieri dan mhux edukazzjoni poġġejt fi klassi qed titgħallem teorija, it-teorija titpoġġiha fi prattika. U dak huwa l-iskop tal-liċenzjar. Jekk ikun hemm liċenzjar, ovvjament tkun fażi transatorja. Mhix xi ħaġa mill-lum għall-għada għax inti kif jafu ma bnejniex id-dinja mal-ewwel, tittinbena l-kapaċità along the years.